Insellmilkom, illum it-tnejn 11 ta' Mejju, it-tnejn tal-ħames ġimgħa tal-Għid. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju mexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Matul din il-qudiesa nitolbu biex ma jdumx ma jasal iż-żmien li niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex nisimgħu l-kelma t'Alla u nirċievu lil Ġesu fis-sagrament tal-Ewkaristija. Nressqu din it-talba llum u matul dan ix-xahar ta' Mejju bl-interċessjoni ta' Sittna Marija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla inti taqqat il-fideli tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew il-għena. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-pagani u l-Lut flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġruhom. Malli saru jafu b'dan ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet ta' Likaonja u fl-inħawi ta' madwarhom u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. F'Listra kien hemm raġel bil-qiegħda marit b'riġlejh, kien magħtub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sema' lil Pawlu jitkellem, dan ħares lejh sewwa, ra li kellu fidi biex ifiq u qallu bleħenoli. Ieqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dak li għamel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tajjad bl-ilsien ta' Likaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin u lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi għax hu kien l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt ġab fil-bieb gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu ried joffrihomlhom b'sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan, l-Apostli Barnaba u Pawlu ċartu il-bishom, resqu malajr lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu. Ħbieb, hemm x'intom tagħmlu? Aħna wkoll bnedmin ngħixu u nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn l-Alla l-ħaj, li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fi triqathom. Madankollu ma naqasx li jagħtu xhieda fuq nnifsu bil-ġid li għamlilkom. Meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu u hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom bil-għena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu iżommu lil poplu li ma joffrilhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Mux lilna mulej, mux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ, għat-tiba u l-fedeltà tiegħek, għaliex għandhom jgħidu l-ġnus, fejn hu Alla tagħhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Fis-smewwiet hu Alla tagħna, u jagħmel kull ma jogħġbu. Fidda u deb huma l-allat tagħhom, xogħol ta' jdejn il-bniedem. Alleluja, alleluja, alleluja. Imberkin intom il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewwiet huma smewwiet tal-mulej, imma l-art hu tal-bnedmin. Alleluja, alleluja, alleluja. L-Ispiritu Santu jgħallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni. U min iħobb lili jħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu: Mulej, din kif inhi li jint se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja. Ġesu jieġbu: jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti u missier jħobbu u aħna niġu nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li bagħtni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-kelma tal-mulej. Fl-Evanġelju kollu hemm darba biss illi jissemma Ġuda bil-kliem li qal. Ġuda mhux l-Iskarjota imma l-Apostol ieħor. Darba biss li jissemma kelma li qal. U propju fil-Vanġelu tal-lum, meta jagħmel dik il-mistoqsija, mulej, din kif inhi li inti se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja. Kien hemm diversi li staqsew mistoqsijiet lil Ġesu dak id-diskors tal-aħħar ċena għax ridu li jifhmu aktar ċar bħal Tomas, bħal Filippu. Ma din il-mistoqsija li jagħmel Ġuda hija mistoqsija f'waqta. Għax hu qed jgħidlu din kif inhi li inti turi ruħek lil grupp żgħir ta' nies li jilqawk u mhux tagħmel xi ħaġa kbira b'saħħa li biha tipperswadi lid-dinja kollha. U hi mistoqsija illi kultant inħossu aħna jew ngħiduha. Għaliex Alla ma jġielx lin-nies jemmnu għax ma jagħmilx xi ħaġa illi biha bis-saħħa li juri in-nies jemmnu bil-fors, iġielhom. Ma r-risposta li jagħti Ġesu turi li Ġesu għamel għażla oħra u Alla jimxi mod ieħor. Għax Ġesu jgħid min iħobbni iħares kelmti.
Min ma jħobbnix ma jħares kemti qed jgħid hemm għażla. U l-imħabba ma tisforzajx. Jekk veru tħobbu il-Alla tħares il-kmandamenti tiegħu u l-kelma tiegħu. Ma mhix xi ħaġa li jġelek bil-fors illi inti temmen fil-kelma tiegħu u timxi skont il-kmandamenti tiegħu. U din tfakkarni f'silt oħra fejn hemm ġbija sabiħa fl-Apokalissi fejn hemm dan miktub ara jiena qiegħed fejn il-bieb u qegħed inħabbat. Ġesu jħabbat u jistenna min jiftaħlu. Ma jgħidx jien qiegħed fejn il-bieb u qegħed inħabbat u jekk ma tiftaħlix se nisfronda il-bieb kollox jew nwaqqa' l-ħajt biex nasa għandek. Ma jagħmilx hekk. U din turina il-mod kif jimxi Alla magħna. L-Alla joffrilna l-inna jagħmlilna stedina. U jiddependi minna jekk niftħulux qalbna jew le. U jgħid hawnhekk fl-Evanġelju li jekk aħna niftħulu qalbna jgħid jiġi jammar fina Alla. Meta aħna nixu skont il-kmandamenti tiegħu, nimxu mal-kelma tiegħu, Alla jammar fina. U l-istess anke li hemm fl-Apokalissi biex bija sabiħa niġi u nikol miegħu u jikol miegħi. Ġifieri dik il-familjarità, dik l-atmosfera ta' mħabba li hemm fil-qalb ta' min jaċċetta lil Alla. Mhix xi ħaġa li ġġela din u Alla ma jġielx. Ma Alla jagħmel stedina min jaċċettaħ bil-qalb fih ikollu l-Alla jammar fil-qalb tiegħu. X'hemm isbaħ minn din? X'hemm isbaħ minn din biex aħna tassew nimxu mal-kelma tiegħu u skont il-kmandamenti tiegħu. Mhix xi ħaġa għax bil-fors imġelin imma li naċċettaw bil-qalb u hekk il-qalb tagħna tkun mimlija bih. Nitolbuh din il-grazzja li aħna niftħulu qalbna ħalli hu jammar fina u jkollna tassew f'qalbna il-paċi tiegħu. U issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek u jiena biex tkompli x'għandha l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna niftħulek qalbna biex inti tista' tammar fina nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nimxu mal-kelma tiegħek u nħarsu il-kmandamenti tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda fl-isptarijiet tagħna u nitolbuk għal dawk kollha li qegħdin joffru s-servizz tagħhom biex inti tagħtihom l-għajnuna tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ftakar mulej f'dak li huma waħedhom u li jħossuhom abbandonati u iżolati u għamel li jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej li ma jdumx ma jasal iż-żmien li aħna niltaqgħu fil-knejjes tagħna biex nisimgħu l-kelma tiegħek, niċċelebraw l-Ewkaristija u naqsmu l-imħabba tiegħek għal kull wieħed u waħda minna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għati mulej il-mistrieħ ta' dejjem lil dawk li speċjalment f'dawn il-ġrani tad-dewwa l-ħajja ta' dejjem u il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Unresqu dawn it-talbiet tagħna permezz ta' Omna Marija, slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qdisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ilqa' mulej dawn it-talb tagħna u żommna taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tibietek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għaddejja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tibietek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Roħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej midejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja tismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar jiċċandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-immoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smewwiet. U Alla int sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull mu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabbar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek l-Aziz Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-kollu liedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nesqu lejk int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz li waħdu l-ġust ta' lilu nnifsu f'idejna u ma stmerx li jkun imsalla palina, iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U għat li kien fuq il-mejda ħal-ħobs rat il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih, bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib bħal kalċi minn l-impit reġarat il-ħajr taħli l-ħbieb u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem.
Id-dem li jxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u s-slim tas-sewa lina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek kollha fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tieba tiegħek ħares bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żomna lkoll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqni. Ejna nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġi Mqaddsa Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli maħutna mejtin li aħna nafdaw aħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna roddu lek il-ħar ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missiedi tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna tubietna bħalma naffru minn ħati għalina la daħannix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li intrid fiha. Intri tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ma jisroqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, o Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għejt u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħaj lil-Alla. Alla tagħna isma' t-talb tagħna jgħinna u qaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak li twegħet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna li rebek kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li s-Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafri l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twiet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima Orina li inti omna għalik jisma tabtana dak li twiet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha u dak li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju tal-ferħ meta sitna Marija ppreżentat il-bina Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semmejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twiet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern kull ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semmejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġiftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twinet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana taħnina ħajjaħluwa u tamatana slima lik li ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġna Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kimberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Misier eternalla. Henna lina. Iben alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis alla. Henna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqqilna dak li wedna Kristu. O Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistaqru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Paruska s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
Ek naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li għal dawk li ma setawx ikunu magħna filgħodu jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Nistedinkom biex fuq il-website jew il-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta taraw il-vlog l-aktar riċenti tal-Arċisqof Charles Scicluna bit-titlu Jum l-Omm fil-ħlewwa ta' Mejju. Grazzi tal-li kontu magħna u nsellmilkom.